Stephen Smith tressaq il-qorti mixli li inġerja weddet uffiċjal pubbliku li saq taħt l-effett tal-alkoħol u kiser l-ordni pubblika. Stephen Smith kien involut fl-inċident ta' 19 ta' Novembru li għadda. L-involut fih kien hemm ukoll Paul Sheehan. L-ispettur Sandra Mamo xedet kif Paul Sheehan qal li kien għand ommu meta Smith laqat il-mera tal-karozza tal-eks-Ministru Manuel Mallia. Sheehan qal li daħal fil-karozza tal-Ministru u sa għal wara Smith. F'inkontru ħdejn l-iskola Santa Monica, Sheehan qal li Smith kellu fl-ixkun fidejh u Sheehan identifika ruħu bħala pulizija. Fil-kontra eżami mill-avukat Joe Giglio, l-ispettur ikkonfermat li l-verżjoni ta' Smith u Sheehan kienu differenti. Smith kien qal li kien għaddej mit-triq ikkalkula ħażin u nduna li laqat mera. Imbagħad waqaf ftit aktar il-qudiem ħalli jinżel biex jara x'ġara. Smith insista li fl-ebda punt ma kien jaf li Sheehan pulizija u ħarab minn ħdejh meta ħariġlu pistola. Meta Stephen Smith tagħmel it-test tan-nifs fl-assa ta' San Ġiljan, irriżulta pożittiv għall-alkoħol.